Franco De Bono jressaq mozzjoni ta' kritika l-qasam tal-ġustizzja f'pajjiżna mmexxi mill-Ministru Carmen Mifsud Bonnici. Il-mozzjoni ta' Franco De Bono terenka 22 proposta l-qasam tal-ġustizzja, buħut minnhom imorru direttament kontra l-politika tal-Partit Nazzjonalista, fosthom il-liġi li tagħti dritt tal-avukat waqt l-interrogazzjoni. Il-mozzjoni li titlob għal riforma immedjata mill-Gvern fil-qasam tal-ġustizzja tresqet fuq inizjattiva personali ta' Franco De Bono u jirriżulta li ħasdet lill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Ma kontux tafu ġifieri? Le. Ġifieri laqas il-bieraħ ma ġiġ diskussa jew ta' xejn. Le. Ma kellna l-ebda kuntatt u jien ħanitkellem fuq jiena ma kelli l-ebda kuntatt minn ħata Franco De Bono li kien ħajprezenta l-mozzjoni. Fil-mozzjoni tiegħu Franco De Bono għamel appell biex id-demokrazija, il-libertajiet u d-drittijiet fundamentali f'pajjiżna jitħaddmu b'mod aħjar. Jistqar li dan kien żmien opportun biex imexxi l qudiem il-mozzjoni wara li jagħmel numru ta' appelli, anka internament fil-Partit Nazzjonalista. Appelli li dejjem waqgħu fuq widnejn torox. B'dan il-pass ta' Franco De Bono, fl-istess jum li l-Gvern talab vot ta' fiduċja, kompla jiżdied is-sentiment ta' sfiduċja mid-deputati nazzjonalisti lejn it-tmexxija ta' pajjiżna. Din id-darba dwar il-mod kif qed jitmexxa il-qasam tal-ġustizzja.